L-Ambaxxata Amerikana ta' totja ta' $26,000 Amerikan lil Malta Gay Rights Movement għar-Rainbow Project. Dan il-proġett jikkonsisti f'konsulenza, informazzjoni u servizzi psikosoċjali lil persuni LGBT u organizzazzjoni ta' programmi edukattivi fil-komunità bilan li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawn il-persuni, il-familji u l-ħbieb tagħhom. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, l-Ambaxxatriċi Amerikana Gina Abercrombie Winstanley tkellmet dwar l-appoġġ li l-ambaxxata tagħha tagħti lil Malta Gay Rights Movement. Hija qalet li l-politika Amerikana hija bbażata fuq il-fema li drittijiet tal-gejs huma drittijiet umani. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka, Innovazzjoni, Żgħażagħ u Sport Stefan Bontempo qal li permezz ta' dan il-proġett qed isir pass il quddiem mill-kliem qed nimxu għal fatti. U apparti li jirrikonoxxi u jipproteġi d-drittijiet fundamentali tal-persuni LGBT se jibdew inizjattivi li jtejbu ħajja dawn in-nies. Il-President tal-MGRM Gabby Calleja irringrazzjat lill-Aġenzija Żgħażagħ u lis-Segretarjat Parlamentari għar-Riċerka, Innovazzjoni, Żgħażagħ u Sport tal-kollaborazzjoni tagħhom fir-Rainbow Project u li joffrew il-bini tal-Youth Stop biex ikun disponibbli għal Malta Gay Rights Movement.